Fl-isfond li tard it-tnejn fil-għaxija ħin ta' Malta, pajjiżna rrikonoxxa l-Palestina bħala stat waqt it-80 Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda li qed isseħħ fil-kwartieri ġenerali ta' din l-akbar organizzazzjoni fid-dinja fin New York, opinjonisti li tkellmu ma' One News enfasizzaw il-kobor ta' dan il-pass storiku. One News ħar-reazzjonijiet tad-deputat mexxej Laburista Alex Agius-Saliba, l-eks Ministru Laburista Joe Debon-Ogrek u anke tal-Palestinjan minn Gaza Bader Zina li ilu jgħix f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 35 sena. Zina ringrazzja lill-Gvern Malti li ħadan il-pass deskritt bħala wieħed kuraġġuż u ta' ċerta responsabilità u enfasizza li l-ħidma m'għandix tieqaf hawn għax l-ogħla awtoritajiet ta' pajjiżi differenti minn madwar id-dinja għandhom jieħdu ħsieb u jżommu f'moħħhom is-sovranità tal-Palestina. Hemmhekk tkun trid tara issa mbagħad kemm vera il-gvernijiet jew id-dinja internazzjonali kemm ħajkollha saħħa biex tinforsa dak li qed ngħidulu tkun hemm l-istat Palestinjan sovran bid-drittijiet kompluti tiegħu kemm hu kemm il-poplu tiegħu biex ikollu l-art u jkollu d-dinjità bħal ħadd ieħor. Joe Debon-Ogrek li kien parti minn numru ta' gvernijiet laburisti u għal 20 ta' snin segwa l-iżviluppi fil-konflitt fil-Lvant Nofsani tenna li dak li seħħ it-tnejn fil-għaxija u moment storiku li jagħti vuċi lil Palestinjani innoċenti li qed ibatu. Hija xi ħaġa orribbli li tara tfal qed imutu bil-ġuħ, nies innoċenti. Il-dinja qed tara kollox. Dan għaddejna minnu fil-gwerra, meta dak iż-żmien ma kienx hawn il-medja li ma konniex nafu kulħadd kellu l-iskuża. Imma llum ħadd m'għandu skuża x'qed naraw l-atroċitajiet, nies imutu, nies jinqatlu, nies l-iktar arma kera hija li toqtol nies bil-ġuħ u bil-għaġġ. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxej tal-Partit Laburista u kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew Alex Agius-Saliba fakkar kif il-Partit Laburista anke fi żmien il-perid Domintoff dejjem emmen li pajjiżna jista' jkun punt ta' paċi bejn il-Palestina u Iżrael. Xi ħaġa li qed jisħaq fuqha llum anke l-Prim Ministru Robert Abela kull fejn jkun fil-fora internazzjonali. Agius-Saliba spjega wkoll x'kienu r-raġunijiet ewlenin biex Malta ħadet dan il-pass. Għamilna dan l-ewwel nett sabiex mill-aktar fis possibbli jieqaf il-qtil bla sens fuq numru ta' ċittadini li m'għandhomx jaqsmu xejn mag-gwerra, nisa, tfal, ċittadini ordinari li żgur mhumiex il-Ħamas. Imma fl-aħħar mill-aħħar għamilna dan ukoll sabiex tinstab soluzzjoni fit-tul fil-Lvant Nofsani, sabiex l-Istat Palestinjan u l-Istat Iżraeljan ikunu jistgħu jgħixu ma' ġenb xulxin f'armonija u paċi u bekk ikollna sitwazzjoni aktar tranquilla ta' paċi fil-Lvant Nofsani. Sa dan it-tant fi stqarrija il-Partit Laburista laqab b'sodisfazzjon id-deċiżjoni storika tal-Gvern Malti permezz tal-Prim Ministru Robert Abela u ddeskrivih bħala pass koraġġuż u messaġġ b'saħħtu binan li tinkiseb il-paċi dejjema fir-reġjun tal-Lvant Nofsani u favur is-soluzzjoni taż-żewġ stati fejn ġu rispettati l-interessi tal-popli tal-Palestina u Iżrael. Il-Partit Laburista ngħaqad mas-sejħa tal-Prim Ministru għal waqfin immedjat mill-ġlied, il-ħelsien tal-ostaġġi u li l-Palestinjani ma jistgħux jibqgħu imutu bil-ġuħ.